Nies li tnejn filgħodu nsertaw Marsa Xlokk jew kienu qed jgħumu raw xena mhux tas-soltu. Kollox beda l-ħabta ta' 11:15 ta' filgħodu, meta l-Pulizija tad-Distrett irċevew rapport li ntlema ħoġġett żgħir li seta' kien bomba. Minnu fih membri tal-Forzi Armati marru fuq il-post fejn bdew jevakwaw kull min kien hemm fuq il-bajja. Dan l-istazzjon jinsab infurmat li l-oġġett huwa konfermat li hu bomba żgħira ta' żmien it-tieni gwerra dinjija. One News informat ukoll li x'aktarx l-operazzjonijiet tal-Forzi Armati fuq il-post se jibqgħu għaddejjin sa aktar tard it-tnejn filgħaxija u anke sa tlieta filgħodu. F'Marsa Xlokk fi żmien it-tieni gwerra dinjija kien hemm stazzjonata dik magħrufa bħala l-Fleet Air Arm, waħda mill-ferat tal-Ammiraljat Ingliż. Din mhijiex l-ewwel u l-aħħar darba li nstabet bomba ta' dan iż-żmien fil-Gżejjer Maltin u l-ibħra ta' madwarhom, hekk kif fi żmien il-gwerra huma maħsub li twaqqgħu aktar minn 16,000 tunellata ta' bombi fuq pajjiżna. Fil-fatt f'Ġunju tas-sena l-oħra stess instabu żewġ bombi viċin ta' Tuffiħa u fortunatament ma weġġa ħadd.